Sa tmiem din is-sena huwa stmat li f'Malta se jkunu waslu b'kollox madwar 2,200,000 turist. Ħabbar dan il-Ministru għat-Turiżmu Clayton Bartolo meta fil-Parlament kienu qed jiġu diskussi l-estimi finanzjarji tal-Ministeru li jmexxi. Din ir-rata hija ferm aktar mid-doppju tal-wasliet li ġew irreġistrati s-sena li għaddiet u saħansitra aktar minn dak li kienet jiġi previst għal din is-sena. Ġie notat ukoll kif fl-ewwel 9 xhur ta' din is-sena it-turisti li ġew f'Malta għattaw aktar minn 12,700,000 lejl. Fil-waqt li elenka bosta proġetti li twettqu jew li għadhom se jitwettqu sabiex il-qasam turistiku f'pajjiżna jibqa' jissaħħaħ. Il-Ministru qal li fix-xhur li ġejjin Malta se tilħaq id-89% tal-konnettività bl-ajru li kellna qabel il-pandemija. Il-miri huma ċari u ffukati. Dak li inkomplu nkattru l-konnettività bl-ajru billi nżidu n-numru ta' rotot u l-frekwenzi ta' rotot eżistenti sabiex ikollna airline capacity adekwat għal pajjiżna. Rridu nwessaw l-attività tal-marketing tagħna f'aktar swieq u segmenti bħalma huma t-turiżmu sportiv, it-turiżmu kulturali u dak reliġjuż, hekk kif dawn qed ikomplu jiftħu u jirkupraw. Dwar dan il-Ministru Bartolo għalli għall-iskeda tax-xitwa hemm aktar minn 70 rotta diretta minn u lejn Malta. Intant fis-seduta tkellem ukoll id-deputat tal-Gvern Edward Zammit Lewis li nnota li t-turisti qed jibqgħu jżuru pajjiżna anke fix-xhur tax-xitwa. Mill-2013 irridu ngħidu n-numri jiġdu daw illi rajna żieda qawwija fin-numru u nerġa' ngħid di żiedet ir-relevanza ta' kif il-pajjiż jorganizza ruħu. Il-fatt li inti qed jiġu numri iktar trid timmaneġihom aħjar. Il-fatt illi però in-numri qed jiġu wkoll anke fis-staġuni xitwin kienet rebħa kbira illi qed nippruvaw ninnormalizzaw it-turiżmu anke b'mod illi l-kundizzjonijiet tax-xogħol tal-ħaddiema jitjiebu. Issemmiet ukoll l-importanza tal-ospitalità u intqal li din is-sena mistennija jiggradwaw rekord ta' 345 student mill-ITS. Il-deputat laburista Reja Bela irrefera għal bosta niċeċ turistiċi differenti fosthom l-industrija tal-films li min-naħa tagħha din is-sena se tħalli l-akbar introjtu għall-ekonomija f'dawn l-aħħar 5 snin u saħaq dwar kemm huwa importanti li pajjiżna jkompli jżid u jsaħħaħ dawn in-niċeċ turistiċi. Nibqgħu iffokati jekk nibqgħu ninvestu fir-riżorsi tagħna u nkomplu nippromovu lil pajjiżna bħala destinazzjoni ta' eċċellenza. Ftit aktar qabel semmejt id-diversification fil-prodott turistiku tagħna. Niċeċ ġodda irridu nkomplu naħdmu fuq in-niċeċ li għandna u fuq niċeċ ġodda. Min-naħa tiegħu id-deputat Omar Farrugia nnota kif fi żmien ta' sfidi internazzjonali fosthom anke minħabba l-pandemija, il-Gvern Laburista kien ta' spalla kbira għas-settur turistiku. Dan il-Gvern tajna l-akbar sosten fl-Ewropa f'dan iż-żmien kruċjali. Grazzi ta' dawn il-passi kuraġġużi konna fost l-iktar pajjiżi preparati biex malli tgħaddi il-mewġa tal-pandemija eventwalment nerġgħu nilqgħu fostna it-turisti u nagħmlu hekk b'mod organizzat.